Il-ġimgħa jibda l-kampjonat 2018-2019 tal-futbol Malti. Dan permezz ta' 3 partiti bit-tim tal-qrima jaffronta lil Senglia Athletic fil-waqt li Hibernians jiltaqgħu kontra Pjata Hospes. L-akbar partita mistennija tkun bejn il-ġirien rivali Birkirkara u Balzan, żewġ naħat li għalihom l-istaġun ilu li bedaw wara l-avventuri rispettivi tagħhom fil-UEFA Europa League. Lejliet il-ftuħ tal-istaġun Ewan News iltaqa' mas-Segretarju Ġenerali tal-MFA Angelo Ketkuti fejn stajna nosservaw l-aħħar preparamenti marbuta mal-ground li fuqu se jintlabu l-maġġoranza tal-logħob. Is-Sur Ketkuti nnota kif fl-aħħar ġimgħat saru numru ta' proġetti infrastrutturali fosthom inbidlu s-sits kollha tan-naħa tal-enclosure. Sanna dressing room tat-tim nazzjonali li se jkun qed jilgħab ukoll dalwaqt fin-Nations League u allura inna numru ta' xhur għaddejjin biex ikonna id-dressing room dedikata għat-tim nazzjonali verament ta' livell għoli. U kif semmejt iktar qabel appuntu fis-Sentini Stadium għamilna numru ta' tibdiliet fil-faċilitajiet tal-istadium biex il-klabs li jużaw ħisibu standards ogħla milli kellhom qabel. Apparti dan, il-Gvern ċentrali asfalta minn ġdid it-triq li tagħti għall-ground nazzjonali bilan li jtejjeb l-aċċess. Matul dan l-istaġun issa naraw sistema ġdida li se tiffaċilita il-ħidma amministrattiva tal-klabs imsejħa Commit. Informazzjoni integrata dwar il-players, dwar il-lob, dwar il-fixtures klassifiċi, eccetera, li perswas li anke mbagħad għall-pubbliku għadha pitada tina sors ta' informazzjoni biex nkunu nistgħu nesperjenzaw il-lob aħjar, pereżempju b'live data, riżultati ta' dak il-ħin. U materjali ġodda u ġodda anki biex il-pubbliku jesperjenza l-lob aħjar. L-assoċjazzjoni neddit ukoll skema li permezz tagħha l-klabs kollha se jibdew igawdu minn ammont fissu garantit ta' fondi fuq l-attendenza. Ikun x'ikun is-sem tagħhom biex itellgħu il-partitari lejn il-ground. Iżda mhux biss tnieda wkoll inċentiv finanzjarju ieħor. Finanzjarju għal dawk il-klabs li jutilizzaw aktar plejers żgħażagħ Maltin. Qegħdin dejjem insibu ruħna fit-taqbida bej players barranin versus players Maltin u kif jista' jinstab il-bilanċ fl-aħħar mill-aħħar hemm regoli x'insegwu, però ma dawk ir-regoli qed nippruvaw nagħtu dan it-tip ta' inċentiv biex kemm jista' jkun klabb ikollu dak il-raġuni forsi addizzjonali għalfejn jagħti spazju lil plejer Malti. Il-kampjonat ikompli ssibt b'4 logħbiet oħra biċ-Champions Valletta jibdew id-diviża tat-titlu kontra Sliema Wanderers, it-tim li jista' jkun ir-revelazzjoni tal-istaġun wara bosta kisbiet fis-suq ta' trasferimenti. Dawn l-ewwel jumejn tal-kampjonat ser jippreċedu d-debut tal-Malta fil-UEFA Nations League.